jekk tixtieq għalkemm bija ma tridx taf qed nibatlek dax-xewqat u minn qalbi dawn ġejjin avolja mifrudin dawn xewqat sbieħ jum speċjali dan għalik illi niftakar qed nurik il-birthday tiegħek illum għalkemm naħseb fik kuljum fik u f'dawk il-ġranet sbieħ kif dar kollox marrieħ nawguralek xewqat sbieħ mela ħilqa dar-rigal buket fjuri komorna bħalma kont inħobbna tik meta konna aktar fil-qrib mela żomm dan il-bukkett u l-memorji li fih nawguralek xewqat sbieħ jekk il-ħadd ieħor tkun trid jalla mħabbtu tkun għalik jista' jekk għalija